Fl-amministrazzjoni tal-Air Malta se tingħaqad persuna oħra barranija, Philip Saunders, li huwa qrib tal-kap eżekuttiv il-ġdid tal-Air Malta Peter Davis, li għandu pakkett finanzjarju ta' €9,000,000 fis-sena. Philip Saunders li fil-jiem li għaddew żar pajjiżna kien ħal-kariga ta' kap eżekuttiv tal-Caribbean Airlines wara li Peter Davis ma baqax jokkupa din il-kariga. Peter Davis wara li spiċċa minn kap eżekuttiv tal-Caribbean Airlines ħadem bħala ġurnalist mal-Assoċjazzjoni Internazzjonali ta' Trasport tal-Ajru. Matul il-laqgħa ġenerali tal-Assoċjazzjoni fl-2008 fost il-persuni li kienu intervistati minn Peter Davis kien hemm Philip Saunders. Philip Saunders jissemma wkoll fil-website Catalyze li hija l-kumpanija taż-żewġ tieħbieb l-oħra ta' Peter Davis li wkoll ġew impjegati mal-Air Malta, Ray Hart u Neil Anderson. Fost l-aktar dikjarazzjonijiet li spikkaw matul il-laqgħat tal-Steering Committee dwar il-futur tal-Air Malta kien hemm dik tal-Ministru Tonio Fenek li kien qal li ma jridx ċuċ Malti imexxi lil din il-linja nazzjonali tal-ajru.